Meta nhar l-erba' l-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qed jindirizza l-Parlament dwar il-Baġit tkellem dwar il-pjani tal-Gvern għal pipeline tal-gass. Fi kliemu dan il-pipeline suppost li għandu jwassal lejn Malta gass naturali minn netwerk Ewropew. Fil-Parlament Lorenz Gonzi qal li l-Gvern għamel każ mal-Kummissjoni Ewropea biex Malta tiġi allokata fondi apposta. U skont huwa l-Kummissjoni diġà qed tipproponi li Malta tirċievi fondi biex tagħmel dan il-proġett tal-pipeline. F'dan ir-rigward il-Kummissjoni fil-proposta tagħha l-qafas finanzjarju 2014-2020 qiegħda tipproponi li Malta tirċevi fondi biex tagħmel dan il-proġett. Jirriżulta iżda li l-fatti huma kollox differenti minn kif kienu preżentati nhar l-erba' mill-Prim Ministru u ironikament kellu jkun l-uffiċċju tal-Prim Ministru nnifsu li jikkontradixxi dak li qal Lorenz Gonzi fil-Parlament. Fit-tweġibiet tal-mistoqsijiet tal-Malta Today 48 siegħa biss wara id-dikjarazzjonijiet tal-Prim Ministru, l-uffiċċju tal-istess Prim Ministru qal li taħdidiet biex Malta jkollha pipeline tal-gass għadhom biss fi stadju ta' proposta li saret lill-Kummissjoni Ewropea din is-sena. Jirriżulta wkoll li minkejja li l-Prim Ministru nhar l-erba' semma l-proġett tal-pipeline tal-gass, l-uffiċċju tal-Prim Ministru fit-tweġibiet tiegħu lil Malta Today qal li għadu lanqas jaf eżattament kemm hija l-ispiża fuq dan il-pipeline u dan għaliex l-istudji suppost għadhom għaddejjin. Min-naħa l-oħra f'Ġunju tas-sena l-oħra l-Ministru Tonio Fenech kien qal fil-Parlament li wara analiżi li l-Gvern kien għamel dakinhar kien irriżultalu li l-pipeline tal-gass mhix vijabbli għal pajjiżna.